Ġugarelli, ħwejjeġ, makkinarju u affarijiet elettroniċi. Dawn huma fost l-affarijiet li tittestja l-MCCAA biex taċċerta li l-prodotti li jinxtraw ma joffru l-ebda periklu lill-konsumaturi. L-MCCAA taħdem fuq żewġ binarji. Li tmur min jedda fuq is-suq tiġbor il-kampjuni, tiċċekkja u tittestja biex tassigura li dak il-prodott huwa sigur. Iżda li wkoll tirċievi ilmenti mingħand konsumaturi jew anke mingħand bijja kompetituri u għalhekk tagħmel il-verifiki tagħha. Qabel il-prodott jitpoġġa fuq is-suq għall-ewwel darba mill-manifattur, huwa obbligat li hu stess iqabbad lill-laboratorji indipendenti u esperti biex dak il-prodott jiġi ttestjat qabel jibda jpoġġi fuq is-suq. Jiġifieri meta aħna mbagħad nagħmlu l-verifikar tad-dokumentazzjoni li jkollu miegħu il-prodott, inkunu qegħdin naraw li dak il-prodott kien verament ġie ttestjat skont il-liġijiet Ewropew. Jekk jinstab li prodott huwa perikolus, jiġi rtirat immedjatament mis-suq lokali. Il-prodott ikun mixtri minn fuq website online, inkluż websites li mihomx ibbażati fl-Unjoni Ewropea. Hemmhekk aħna mmorru għandik il-website u intu ordni biex ma tibqax tagħmlu disponibbli għal Maltin u ovvjament għal konsumaturi oħrajn fl-Unjoni Ewropea kollha bażikament. U hemmhekk ngħidulu biex ma jibqax joffrih u wkoll biex hu jikkuntattja lill-konsumaturi li jkunu xtrawh, aħna jinteressana mill-Maltin u mill-Lawċi, biex dawn jerġgħu jirritornaw il-prodotti tagħhom lura. Meta prodott jiġi msejjaħ lura, il-konsumatur irid jingħata xi forma ta' rimedju mill-bejjieħ. Illi jew ibiddilulu, jew isowwihulu, jew inkella li jtih il-flus lura tal-valur li llum jiswa. Ovvjament għandek każijiet fejn jista' jissowwa l-prodott u każijiet fejn ma jistax jissowwa u l-bejjieħ irid jieħu consideration dawn l-affarijiet kollha. Qal li l-aktar prodotti li l-MCCAA irtirat mis-suq kienu minn żewġ websites li qalu huma popolari ferm mal-Maltin, Shein u Temu, qal iżda li ma jfissirx li għax prodotti jkunu rħas huma bil-fors perikolużi. Għax ovvjament hemm fatturi oħrajn li jiddeterminaw il-prezz bħal massa li bija jiġi pproduċut, il-modell, kemm għandu features. Is-survella ħeġġeġ lill-pubbliku biex isegwi l-mezzi soċjali tal-MCCAA fejn jinformaw lill-pubbliku bis-sejħiet lura tal-prodotti. B'hekk qal, in-nies jassiguraw ruhom li dak li qed jixtru huwa sigur.